Joħroġ fil-beraħ id-disgwit fis-Sid Distrett qalb id-deputati Laburisti. Dan wara li l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrick Galdes ħasel ideħu abbanduna l kollox lil ministri involuti fil-kwistjoni tal-allegat serq minn fondi pubbliċi. Meta mistoqsi minn Net News jekk jaħsibiex li huwa aġir inġust il-membri parlamentari li joħorġu fuq l-istess distrett tiegħu, il-Ministru Jien Borġ u l-Ministru Silvio Xkembri jagħmlu użu minn fondi pubbliċi għal skopijiet ta' propaganda, Galdes kien ċar ħafna fi kliemu. Naqbel li jkun hemm standards iva, ma nsibx problema, anzi pjuttost aħjar li anke nadirixxu l-koll u xi ħaġa li ovvjament issa titbidla wkoll anke fil-mod kif nikkomunikaw. Fir-rigward ta' użu ta' fondi pubbliċi nitkellem għalija. Jien min naħa tiegħi fondi pubbliċi qatt mużajt. Rodrick Galdes insista li għandu l-evidenza sabiex juri li kull reklami li għamel u ħallasom minn butu. Insista li kellem lit-tim tiegħu sabiex jieħu l-passi neċessarji ħalli jaderixxi mal-linji gwida proposti minn George Hisler. Dan għad-differenza tal-Ministri Xkembri u Borġ li mhux talli fallew milli rispondu lura lill-Kummissarju tal-Standards għad-data tal-pubblikazzjoni tar-rapport talli bilkemm ma jridux imeru lill-Avukat Hisler. Ministru Galdes ma ddefendix l-isħabu membri parlamentari Laburisti wara dak li George Hisler sejjaħ aġir illi ma jiddifferenzjax bejn l-irwol tal-persuna pubblika u dik personali, propaganda b'fondi pubbliċi fuq il-medja soċjali illi twassal għal gwadan politiku. Rodrick Galdes kienet jikkummenta wara konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie preżentat il-panel tal-arbitraġġ skont il-miżuri l-ġodda tal-liġi tal-kera. F'indirizz lill-medja l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Housing Leonid Mackay saħaq illi studju mwettaq fl-aħħar ġimgħat wera illi 76% tal-inkwilini li ħallsu l-kera jsibu diffikultà sabiex iħallsu għall-assistenza legali. Fil-waqt illi il-Ministru Galdes sostna li 16% tas-sidien mill-10,000 kuntratt reġistrat fil-liġi tal-kera ħabbru illi kellhom itemmu l-kirja tagħhom ħesrem minħabba l-fatt illi l-inkwilini tagħhom huma barranin u kawża tal-COVID-19 kellhom imorru lura pajjiżhom. U ħabbar ukoll li 75% tal-inkwilini f'kirja privata talbu sabiex il-kera tagħhom tonqos b'74% tas-sidien inaqsulhom il-kirja minn jeddhom u 25% inaqsuha bin-nofs jew aktar.